Inaugurata magna ġdida tal-MRI fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex b'investiment ta' 3 miljun euro. Il-Ministru għas-Saħħa l-Anzjanità Attiva Ġewwa Nabela qal li din hija l-iżjed magna moderna tal-MRI fis-servizzi tas-saħħa. F'sitt xhur b'ħidma bla waqfin imbniet l-estensjoni meħtieġa għaliha. Għalli minn Marzu permezz tal-Portable MRI Machine saru madwar 2700 MRI, madwar 70% ta' testijiet mediċi jsiru direttament fuq pazjenti għawċin. Il-Ministru Nabela qal li din il-magna se tejjeb is-servizz ta' radjoloġija offrut f'Għawdex minħabba li taħdem bl-aħħar teknoloġija li tippermetti dijagnosi dettaljata f'diversi partijiet tal-ġisem, tippermetti wkoll MRI speċjalizzati fosthom fil-moħħ, prostata, xewka tad-dar tal-fwiet u l-frixa. Fisser kif din il-magna sertejn ukoll biex ikunu identifikati tumuri fis-stadju bikri, filwaqt li tippermetti li jsiru l-MRIs tal-qalb u eżamijiet speċjalizzati tal-prostata li qabel kienu jsiru biss fl-Isptar Mater Dei ta' Malta. Dan il-proġett ta' l-MRI scanner f'Għawdex huwa proġett li l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex mexxa tul dan l-aħħar 6 xhur. Estensjoni tal-isptar u l-installazzjoni ta' l-iktar MRI scanner modernu b'saħħtu ġewwa pajjiżna. Il-proġett sewa 3 miljun euro u ħajbenefikaw minnu l-għawċin għal kull tip ta' MRI li l-ispeċjalisti jistgħu jordnawlhom kif ukoll Maltin li jkunu jixtiequ jiġu jagħmlu l-iskans tagħhom hawnhekk. Il-Ministru Nabela qal li l-għawċin ser ikunu jistgħu jinqdew f'Għawdex stess mingħajr skariġġ li jivvjaġġaw lejn Malta. Iddeskriva dan l-investiment bħala ieħor li jkompli jkonsolida l-ħidma tal-Gvern favur is-settur tas-saħħa u l-pazjenti għawċin. Filwaqt li tenna l-impenn li l-Gvern ikompli jippersisti fil-ħidma favur is-settur tas-saħħa f'Għawdex u f'Malta.